Mat-tokki ta' nofs il-lejl tal-ewwel ta' Mejju 2004, 16-il sen ilu bl-eżatt, il-Maltin bħala poplu ċċelebrajna s-sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Dakinhar Malta flimkien ma' 9 pajjiżi oħra ssieħbet f'din l-Unjoni wara mixja twila u negozjati ibsin. Pajjiżna kellu wkoll jiffaċċja referendum mis-sielet sena qabel b'kampanja qalila mill-Partit Laburista illi kien kontra li Malta tieħu posta mal-bqija tal-pajjiżi Ewropej. Dakinhar 54% tal-Maltin u Lawċin kienu vvutaw favur sħubija fl-Unjoni Ewropea. Iżda l-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien, Alfred Sant, kien iddikjara li l-partnership rebaħ u niżżel in-nies fit-toroq. Dan is-16 anniversarju kien infakkar il-ġimgħa flimkien ma' ċelebrazzjoni ta' Jum il-Ħaddiem. Żewġ festi l-Partit Nazzjonalista fakkarhom b'diversi avvenimenti u xandiriet speċjali matul il-jum fuq Net Television, fejn tfakru l-kisbiet ta' dawn l-aħħar snin u kif Malta żviluppat grazzi għall-appoġġ anke finanzjarju tal-Unjoni Ewropea. Din mistennija tkun sena importanti f'dan l-aspett għaliex il-Gvern Malti se jkun qed jinnegozja l-pakkett ġdid ta' fondi Ewropej. Dan wara li fl-aħħar pakkett li jalaq din is-sena, Gvern Nazzjonalista mmexxi mill-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kien irnexxielu jikseb kważi biljun u 200 miljun euro fi flus u għajnuniet.